X'biċċa ġratilna ħbieb. Aħna s-supereroj smajna l-alarm u nżilna fil-pjazza tar-raħal. U qudiem wiċċna sibna monstru tal-slime. Kattivella, misna bsarna li dan xogħolok. Iva xogħli. Imma ma nistax ngħid li nista' nieħu l-mertu kollu jien. Kieku għal-wett ma waqqatx slime mal-art ma kienx tidħol li din l-idea brillanti f'moħħi. Tħobbu l-slime u xek. Melissa ħudu gost iġġieldu mal-mostru tiegħi. Kollu tort tiegħi. Kieku ma waqqajtx l-slime, Kattivella ma kienx tagħmel dal-mostru. Mhux it-tort tiegħek għalwet. Kattivella istamel minn kollox biex tagħmel xi pjan. Tinkwetawx. Flimkien nelbuħ dan il-monstru. U ħajkollna bżonn lajnuna tagħkom ukoll. Preparaw il-kaxxa tas-sensi għax ser nużawha. Jizlaq wisq ma stajtx noltu. Ħaniprofa jien. Ħaġi nibgħu għaddej minn ġo fih. Il-monstru qed iwaddilna l-slime. Użaw is-slime li għandkom fil-kaxxa tas-sensi ħalli tħossu s-slime li qed iwaddilna l-monstru. Attenti ħbieb! Issa kif se niġġieled il-mostru mingħajr sħabi? Is-sint kureġet ħolqot l-inkwiet, possibli din manda qatt ftit kwiet, mostru kattiv hija ikkreat, dan qalilu feroċjat, mhux se tkun faċli li jelbuh, lezzjoni tajba dawn jagħtuh, it-tama l-aħħar illi tmut biex fil-butu ma jdaħluh, kuraġġ għall-wetta li trid tmur, illum u fil-futur. Aħna warajk żgur